Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola kixfet l-ipokrezija tal-Prim Ministru li qabel diversi drabi ma' dak li qalet hi fuq id-diviża bil-maqlub tad-diskors li beda jgħid f'Malta. Inti għandek sitwazzjoni, għajmin hawnhekk qasnaf kemm għandi konklużjonijiet ta' Kunsilli ta' Ewropew. Ġifieri kull xahar jiġi Roberta Bella u jgħid iva, mhux jastjeni jew jgħid le. Jgħid iva, jiffirma. Jgħid iva xiex? Għad-difiża, jiġifieri pereżempju jgħid isma' mela hawnhekk tajjeb li nonfuq iżjed. Le, żomm. Roberta Bella Għandi tekst hawnhekk. jgħid li jaqbel Jaqbel. Mhux tal-li jaqbel, tal-li mad-difiża. Roberta Metsola qalet dan waqt intervista ma' Andrew Azzopardi li saret fl-uffiċċju tal-President tal-Parlament Ewropew fi Brussell sentejn wara li ġiet fdata mill-MPs biex tmexxi l-istituzzjoni Ewropea. Mistoqsija fuq in-narrattiva qarrieqa li qed jipprova jimbotta l-Prim Ministru u l-esponenti tal-Partit Laburista dwar id-diviża, Roberta Metsola kienet ċara li dejjem iddefendiet il-paċi. Inti taħseb li hemm xi ħadd li jemmen f'ġieħ il-bambin li jinfavur il-gwerra, l-Unjoni Ewropea jew mibnija fuq il-paċi daqskemm bdimna biex tħanna fiha. U ġilidna kemm fl-ħna bejnietna. U ġilidna. Imma ġifieri hemmhekk jiena għalija importanti li jien qatt mhu ser nirrispondi billi ninżel għal-livell ta' x'inqabbel u qabbilni m'affarijiet u poġġini f'garżelli, jiena ma nagħmilx hekk. Jiena fuq l-argument niddiskuti għaliex daħt naħseb li hu tajjeb. Waqt il-programm il-President Metsola semmit lil bdiewa u s-sajjieda u qalet li gvernijiet tal-Unjoni Ewropea jaħtieġ jagħtuhom l-appoġġ li għandhom bżonn. Qalet li bħalma l-gvernijiet kienu qalulhom li se jiddependu fuqhom fil-pandemija, issa jeħtieġ jieħdu azzjoni biex jaraw li jiġu mħarsa u komplet li se tkun qed issemmi dan kollu fil-Kunsill Ewropew ta' Marzu. Metsola qalet li jien mhux ħadd niżżel il-politika fil-livell li jniżżilha l-Prim Ministru li jipprova jpoġġiha f'garżelli, imma trid li fil-politika tiddiskuti l-argumenti fuq kif tista' tejjeb il-ħajja tan-nies. Iżidet tgħid li jeħtieġ li l-politiċi Maltin flimkien mal-poplu jeħtieġ jaħdmu flimkien biex intajru l-bandiera Maltija kull fejn immorru. Roberta Metsola qalet li favur politika ta' tama. It-tama ma nibnuwix fuq il-ħolm, nibnuha fuq il-kriżijiet u kif aħna irnexxina nelbuhom għaliex il-kapaċitajiet tagħna huma kbar. Huwa dak naħseb li nistgħu nidħlu fiha fil-politika, nistgħu nagħtu kuraġġ lil min iżgħar minna biex jidħol fil-politika għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna qegħdin hawnhekk biex nagħmlu l-ħajja tan-nies iżjed ugwali, iżjed sigura u iżjed b'saħħitha u iżjed ġusta. Desiree Grek, Net News.